Għalħat flasġija nselmulkom il-ġdijt, l-lum l-edizzjoni ta' Skjetti hija edizzjoni speċjali kif qed niltaqgħu mal-protagonisti tal-Eurovision ta' din is-sena ftit sigħat il-bot propju inqas minn 24 sija il-bot mill-edizzjoni tal-bieraħ fil-għaxija aħna ninsabu hawnhekk niltaqgħu ma' dawk kollha illi waslunna is-serata tal-bieraħ. Minn hawn ftit tal-ħin ieħor se nkunu wkoll qed niltaqgħu ma' Christabel. Christabel hija r-rebbieħa ta' din is-sena, il-31 ambaxxatriċi li se tkun qed tirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision fl-Lisbona fil-Portugal f'Mejju illi ġej. Christabel kienet ma' 21 parteċipant jew parteċipanta oħrajn. Illi tajjeb li naraw ftit il-mużika li preżentawna l-bieraħ. Dawn kienu is-16 kanzunetta illi 22 kantant preżentawna l-bieraħ. Naraw.
Daw kienu is-16 il-kanzunetta l-biraħ kienu parti mill-Eurovision Song Contest minnhom fosthom ġiet magħżula Christabel bil-kanzunetta ta' Bully kienet ovvjament ir-rebbieħa. U dak il-viżwal li ħafna tpaxxew jaraw waqt li kienu qegħdin mal-familja, mal-ħbieb u kienu tigawdu s-serata tal-bieraħ kien grazzi għal dawn iż-żewġ persuni li għandu qudiemi li wkoll huma żewġ kollegi tagħna intom 20 persuna oħra kontu tittuna viżwal kontinwu. Jeremy kien id-direttur tas-serata tal-biera, Charles kien il-camera person, wieħed mill-camera persons, iżda wkoll intom flimkien pjanajtu il-viżwal li konna naraw il-bieraħ. Aħna stajna narawkom waqt li konna dejjem bis-second screen, bdejna narawkom bil-kamera, insomma il-Jeremy bdejna naraw iktar mill-li kollox. Tismawni wkoll naħseb. Tismawni wkoll. Ma bdejniex tismaw. Għax għajlkom is-sound. Imma din hija esperjenza li mhix l-ewwel darba għalikom, imma ta' kull sena tkunu tistennew biħġarkom li tagħtuha ċertu importanza wkoll fil-preparazzjoni għaliha. Xi ħaġa Jeremy li toħdilkom ammont ta' ġimgħat biex taslu għal prodott li sejna naraw il-biera. Kif qed tajjeb inti dan huwa sforz kollettiv mhux ta' xi ħadd bnida waħdu. Cameraman, production team, ma' Charles mill-proċess jitlaq li nibdew bl-scripting tas songs, nippjanaw shots, nippjanaw x'sa jiġri ma' Gordon, meetings mal-kantanti. Mbagħad fl-aħħar mill-aħħar joħroġ dak li għandna kif rajna issa fuq l-iskrin, imma hemm proċess twil, ħafna rehearsals, naraw li kollox jaħdem, fejn ma jaħdimx nirranġaw, kontenti fuq li ġara l-bieraħ, nista' ngħid li ħadna pjaċir aħna wkoll għalkemm tkun ġimgħa stressanti, però ħadna pjaċir. U xejn nkunu looking forward. Charles, għal minn mux daqsek tekniku li għax forsi għanna xgħoltan nitkellmu b'mod naturali għax nifmu l-industrija nifis għax naħdmu fija, ma għal minn mux daqsek tekniku. X'ikunu l-preparamenti? Ġifieri, camera person mux jiffilmja li jara? Le, fimni, li filmja li jara vera, ma f'dal kontest kamera tkun jaf eżattament ċet jiġri, iktar mill-li għax jaf jiffilmja, għax inti għandek proċess ta' scripting u kulħadd irid jimxi fuq bażi ta' script. Issa meta tiġi għal kull individu għandu il-sistema tiegħu. Ġifieri min jaħseb meta tieħ l-script, jgħid tara jiena mpenġi jien naf dak it-tali post li rid imur hemmhekk. Issa min għandu l-istil tiegħu u min għandu stil mod ieħor. Għax tajjeb li ngħidu li Charles ma jkunx biex nispjegaw ftit telespettaturi, Charles ikun dak il-kameraman li narawh jiġri fuq il-park. Nies id-dar ma jarawx, però min ikun fis-sala. Jekk naraw tkun għamil xi ħaġa ħażina inti. Min jaraħ id-dar ikun hemm xi ħaġa ħażina. Fortunatament il-braħ ma rajnik qatt, ġieli tajjeb. U Charles ikun li beżdi l-kamera li hawn maġem. Charles apparti żewġ tibniet li għandu il-tielet tifla adottiva. Charles nsejħu l-estetika magħha u dik jagħmilha l-kollega tiegħi ma' ġembija. U l-iżbalji tagħha jkun li jekk inti tidher għamil żball. Ġifieri jiena nipprova nagħmel make sure li ma nidirx fil-biċċa xogħol u fimni fiha battikata tiegħu. Workout tajjeb. Li qed jiġri kunti lill-kantanti wkoll u flimkien mal-production team minn sena l-oħra qegħdin jitgħallmu ħafna affarijiet ġodda. Allura dis-sena kellna pereżempju props li f'nof song iridu joħorġu minn fuq il-palk. U daw inti tittamel. Għandna xi filmati. Tittamel ċertu shots li inti daw taħbi nies li qegħdin iġorru dal-props. U jkun hemm affarijiet li forsi kif. Partikolarment kien ta' Supernova. Supernova. Charles irid joħroġ minn ġo triangle ta' li kienet tkanta minna Jasmine u mbagħad ineħħu triangle u n-nies id-dar. Dal-aħħar ġimgħat kienet jagħmel id-dieta biex ħriġ. Dieta kbira. Għandna l-filmat ma nafx. La problema ta' timings ukoll u hemm. Ħanaraw ftit żejra dak li jkun qed jiġri għal min ma kellux l-opportunità li bieraħ isegwina waqt is-second screen. Ħanaraw ftit żejra x'ikun qed jiġri waqt li intom tkunu qegħdin parti mill għas preparazzjoni, ma parti integrali mix-xandira li nifisa din hija verżjoni oħra ta' dak li intom ma tkunux qed issegwi u minn kien qed jara li n-narbiera kontu qegħdin taraw. Jien nirringrazzjakom ħafna, xtaqt insaqsikom qabel mmorru għal din il-parti. Ovvjament aħna nfurmaw parti mill-istazzjonijiet nazzjonali, ovvjament din mhix avventura li teqaf hawnhekk, imma impenni oħrajn li ikomplu iħarġu l-karriera tagħkom u oħrajn li jaħdmu. Dan kien punta tluq, punta kontinwazzjoni, kif tarawh? Din is-sena żgur punta kontinwazzjoni għaliex tajjeb ngħidu li f'Jannar il-PBS bdejna bil-V18 li kienet xi ħaġa kbira wkoll għall-PBS.
Ovvjament kien xahar impenjattiv ħafna. Minn hawn żgur li għandna iktar affarijiet li rridu naħdmu fuqhom, looking forward li konna proġetti kbar bħalma diġà kellna. U kif jiġu dawn il-proġetti bħalma nagħmlu dejjem aħna nidħlulhom u nwasslu lit-telespettaturi tagħna l-aqwa possibbli. Tajjeb wieħed jgħid ukoll il-fatt tal-postcards. Il-kartolini kollha li Kien saru. impostijiet li nistaqra qasaħna jien qatt ma mort fihom. Dak huwa parti wkoll li tidħol f'dil mill-proċess, ġifieri u dak kellna tim ukoll, ġifieri u grazzi għal Neville Grek. Għamel il-muntaġġ kollu flimkien mal-viżwali l-oħrajn biex għat il-pakket kollu ma dak li nagħmlu aħna. U għed ukoll tajb li l-opportunità li nirringrazzjaw ukoll il-Heritage Malta li tawna l-lokazzjonijiet kollha sabiex ovvjament sbieħ ħafna, posti sbieħ ħafna li jiena x'imdejt narhom il-postcard jiena qatt ma rajthom dal-posti. L-iskop tajb li issa li rajnihom immorru nżurhom aħna stess. Grazzi ħafna, ħanaraw x'kontu qed tagħmlu l-bieraħ waqt li ħafna kienu qed inaqru jew paxuti fuq is-sufan, intom kontu qegħdin tagħmlu dan li ħataraw issa. Naraw. Stand by one, on the dot, go one. Stand by 7, go 7. Stand by 2, go 2. Stand by 3, go 3. Stand by 2, RJ, go 2. Stand by 1, go 1. 7 done 1. Stand by 2, go 2. Iftaq 4, go 4. RJ 3, go 3. Stand by 1, go 1. Stand by 2, go 2. Stand by 3, go 3. RJ 7, go 7. RJ 2. Go 7, go 2, go 2, go 2, go 2. Il-Eurovision huwa avveniment li qabbadna ċertu nostalġija u propju din il-ġimgħa Rodni iltaqa' ma' uħud mill-parteċipanti tal-passat u ħbieb tagħhom li kienu magħna fil-edizzjonijiet passati tal-Eurovision Song Contest. Din kienet kompetizzjoni jew nkella inizjattiva interessanti ħafna fejn provajna ninstigaw ftit jew nkella nittestjaw ftit l-intelligenza tal-kantanti tal-passat. Ejja naraw Rodni x'għamel din il-ġimgħa. L-lum id-deċidejt li nġibilkom ftit nies mill-edizzjonijiet passati tal-Eurovision. U miegħi għandi il-Mosho li kien kiteb song, għandna lil Glenn, għandna lil Ludwig u lil Lember u daw ser jippruvaw jaħarbu minn din il-kamra f'sija. Tajjeb għax kulħadd jaf li tafu tkantaw jew tikteb eċetera. Imma ejja ħanaraw, jekk tafux, tħadmu moħħkom u taħarbu. Tlaqt jiena tlaqt, good luck, ciao. Kien dan aħseb ngħid. Fimt. Mela, 2, 4, 5, mela 6. Mela dan 8. Eżatt. Mela l-aħmar huwa Mela, senna. L-orange. Mela, l-orange blue raħ morru 20, Mela, 15, 10, 10, 5. 5. Mela, ħaniktibhom, Mela, tuni senna, ċans. 2, Mela, 8. 8. 5. 5. All right. Okay. Well done. Ħara, l-mikrofon. 1-7. 9-3-1-7, prova. 9317. Le, 9-3-3. Ija, minn naħu 3 minnhom. Għaliex? Innaf. Għaxek għal-moħdek. Le, tivvindax. 0-3-7, ejja, lili. 3037. Jek ma naħorġux taf kemm inti. Jek, ma naħorġux nizgassaw. Kemm x'numru? 3037. Jew ta' Glenn jew ta' Mushu. 64 naħseb tiegħi. 83 da minnu, ha. 37. 5 mela. 37. 21 inti mux. Li għamlu minn order kif kien. Ħaxwan, Tiegħi ħaxwan. one. Tiegħi kien ħaxfor. Iwa. Mela, numru. 2, 5, 1, 3. 2, 5, 1, 3. All right. Li. Iwa, feta. Infetta. Issa. Badela. Bat għanna di. Għanna di mbat. Yes. 1993. Dak, isa. Dak, żgur, jekk mhux dak. Ħaniċċekkja. Ija! Għaddi, memmek. Memmek. Abba di, laws. Doqqo. Aw, ta' Barney. I love you. I love you. Is-song miskom daħħaltu għal-Eurovision. 5-4. 5-4. 6-3-5-4. Mouse! Prince!
Jisu xinnu tal-knisja. Twinkle, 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 yes, sir. Twinkle, twinkle. 48 to 19. Bil-fors. Mela, irnexxilkom toħorġu u 7 minuti qabel, ġviri, ma mardux ħażin. Tajjeb, Issa importanti nieħdu r-ritratt, please, u tellawna Facebook li ħriġna. Skondkom hekk kif mortu? Teamwork tajjeb, ħafna ġviri kuħatta l-opinjoni tiegħu tani jom ċans jitkellmu. U tħaqna wkoll. Eżatt. Bit-tombla. Għaliex tombla jidi. Kena tombla bil-blok, so għek. Nafx momenti li l-mux jgħid xi ħaġa ħadd ma jagħti kasu ma jkollu raġun, imma s-soltu. Mek imma fl-escape room, dejjem jikolli raġun. Twinkle, twinkle naqra, twinkle, twinkle. Inti dik kienet l-ewwel darba tiegħek għattam escape room. Li ħadd pjaċir, imma fimni, inserta li kena tim tintajbu qbilna u koll. Ġifieri ma nistax nifhem jiena jekk tkun xi erba' minni skol ħabru opinjoni tiegħu ma toħroġ. Imma dik hija Infatti bekk ma ġibniex il-politikanti hawnhekk aħna sewa. Għax mis probabbli għandhom xi erba' tijiem ġewwa. Insomma, dak kollox minn hawnhekk narawkom għada. Ma dawn Rodni mbagħad partat il-pass li jmess. Infatti daw kienu l-kumplament tal-kantanti li Rodni ltaqa' magħhom biex prova jara ftit żejra x'kienu għandin jagħmlu jekk irnexxilhom xew le jiskappaw mill-kamra li qfilnihom fiha. Naraw. Skjetti u llum ġibtilkom iżjed kantanti veterani għax daw rebħu xi darba edizzjoni passata u hawnhekk għandi il-Gaja li kienet rebħet il-Eurovision ta' tfal Malta u anke barra minn Malta, għandi lil Kert Kalleja, lil Kevin li kien fit-tim ta' Kert u għandi lil William Manjon. U daw illum mhux se jippruvaw kantaw għax nafu tajbin biex jagħmlu dik il-ħaġa, però ħan ittestjawhom daqsxejn kemm huma kapaċi jaħsbu u jaħarbu minn dil-kamra. Lesti? Lesti. Fidejkom? Jaħmur il-barr, samlu intom. Ċaw għalikom. Li għawek, għax għawer, bale? 1, 2. It-tina wahda nużaw l-orange, it-tlet wahda nużaw il-safra, u it-tlet wahda naħseb naqta wahda. Basically, rridu nimxu ma' Wadri it-tini kulur issa, niprofaw 15 wara 2. I am in the royal family and my reign is purple. Prince. Purple Rain. Hasbu touchscreen. Jiesu t-baddu mill-loba, la? Le, għaw sekwenza, mela. 2, 4, 6, mela l-aħmar huwa 8. 8, 5, 8. Għaxu jitħaw da għasu tajjeb ta' Mela 8, 5, 8. Għaxu jitħaw da għasu tajjeb ta' Mela 8, 5, 8. Mux blitza kif, Ma għandix ideja. Push to open, okay. Xiex, fil dak 9 tikteb l-ewwel, mhux 3. 9. Mela 9 jew għamel żewġ, għamel split taw il-paġna. 9 or 3 u T or K. Wasab iktar it-T. Probabilment, imma Għamel it-T question mark iktar. għamel circle madwar il-T. Aħjar. Probabilment it's a better option. Namel għomek. Isa Cornish pastry ġiet. Infeta. Nfetla? Okay. Brava. 3-0. 3-0, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mux neċessarjament ħatkun l-istess wahda. Tpoġġi beda ħdejna Willy. All right, relax. 28. 96, 1, 2, 1. Għaw, 28. 40. 94. 94. 40. Ta' kif jgħati 40? 38 għamil 57. Dan għaw. 1, 2, 2. Ok, għara li daw id-dojq ta' nofs. 87-78. L-ewwel. Mela 2. Tini da' xetri, għadek taħdem fuħa. Issa bil-ħaq, għaddi fimni. Imma mill-bqija ma tħorġ. X'number se tiddaħħal għaja? Ejja naġlu. Nħobbom jien. Ġibtu għasket t-di għax jeda ħosni bravu. Barney.
Barra 48. 48 vot. 48 fej. Tilmot, tilmot. Biex nagħmel biha. Niftaħ il-bib. Irnexxilkom. Warbu minn nofs! Kif qed tħossok, William? Released. Gaj, ħassejta diffiċli. Ifem, kienem minnom ma kienux daqsek diffiċli, ma kienem minnom. Eżin, tal-blogs. Flim li zet li ek. Tal-blogs, kellef titni kollha minnom. Ma Kevin għandu teorija għal-fejn nexxina naqtaw ta' Barney u ta' Twinkle Twinkle Little Star. Għax għaj, għamilix ħafna li kienet tal-om. Prosa. Lil-sim Malti, lil-sim tajjeb. Kemm intkom ħelwi. Skiettu. Bija skjett ħafna żejjed kważi. Jiena nixtieq nirringrazzjakom kollha tal-li ġejtu u nawguralkom iżjed suċċessi ma li għandkom. Nafu koll li William bħalissa għadu kif qed jirrilisja single ġdida, Will qed nerġgħu naraw kien ġdid. Fl-aħħar ikkalleri, lesta. Naraw daqsxejn ħud dak l-eżempju u ibqgħu għaddejjin dejjem. Tajjeb? U dawk kienu l-kantanti preċedenti illi ipparteċipaw fil-Eurovision Song Contest u li rappresentaw lil Malta fil-passat, ovvjament iktar kmini iltqajna mal-preparazzjoni viżwali, iltqajna mad-diretturu mal-lead camera person u issa mana għandna l-persuni li kienu jippreparaw is-serata li l-biera stajna nsegwu, insomma mhux biss il-biera iżda wkoll din l-aħħar ġimgħa jew dawn l-aħħar jiem illi waslu għas-serata finali tal-biera. Nilqa' fostna l-acting CEO Charles Dalli lil Doreen, kif ukoll lil Gordon, kif aħna Gordon? Right, għajjien. Kif aħna kulħadd naħseb ħajja aħna kien naqlawkom għal din l-okkażjoni ovvjament wara l-bieraħ illi ma waqfitx sa nofs il-lejl ovvjament kelkom tiqpu għaddejjin biex ftit ieħor biex twaslu ovvjament dak illi jkun meħtieġ biex ikomplu il-ħidmit tagħkom abbinati ovvjament mal-Eurovision. Però is-serata tal-bieraħ kienet serata li ħafna ħadu pjaċir isegwu, ħafna pax-show, kun hemm min jgħid tajjeb ikun hemm min jgħid il-ħażin, imma dan bħal kull prodott li wieħed jesebixxi. Però kienet waħda impenjattiva ħafna għall crew kollu tal-PBS u anqas ukoll din tkun ġurnata li ħafna minna illi niffurmaw parti minn din il-familja nkunu din nistennew għaliex niddedikaw ħafna ħin għaliha. Ħin illi isarraf fi produzzjoni bħal dik li rajna l-bieraħ. Bla dubju ta' xejn il-Malta Eurovision hija x-xandira tas-sena għall-PBS għax il-PBS joħsib il-produzzjoni kollha mill-bidu sal-aħħar ta' din ix-xandira. U meta ngħidu l-produzzjoni qed insemmu l-livell kreattiv, il-livell artistiku, il-produzzjoni nifisha ta' kif torganizza id-dipartimenti kollha flimkien li hemm bżonn biex tittella din ix-xandira. Għandek il-produzzjoni u l-loġistika fejn tidħol il-venue, l-staging, kif jintrama s-set, l-udjenza, il-xenografija, u wkoll bla dubju mbagħad hemm l-aspett tekniku, ġifieri biex nitraduċu l-aspett kreattiv, nitraduċuh mbagħad għal fuq it-televiżjoni. Ikun hemm min jgħid isu bħal donnu l-Eurovision biss jeżisti. Għalfejn din l-importanza kollha? Huwa importanti għax huwa pjattaforma għall-artisti Maltin sewwa biex aħna nkunu nistgħu wkoll nażlu f'dal każ l-ambaxxatriċi li ħad toħodna dis-sena Lisbona. Huwa importanti wkoll għax lilna jpoġġina fuq kejl internazzjonali fejn aħna wkoll qed nesponu il-kreattività tagħna, qed nesponu t-talenti tagħna u nkunu nistgħu wkoll inqabbluhom ma' produzzjonijiet simili. Għax din il-produzzjoni mhix produzzjoni li ssir biss f'pajjiżna, jiġi produzzjonijiet simili jsiru f'pajjiżi oħra. Allura anke aħna nħossuna burin li bħala Maltin, bħala PBS, kapaċi ntellaw din it-tip ta' produzzjoni wkoll. Gordi, meta naraw il-produzzjoni tal-bieraħ moħrajn li jsiru f'pajjiżi differenti, jidilli hemm 43 pajjiżi li jipparteċipa fil-Eurovision Song Contest, jekk mhux ftit iktar jew ftit inqas għaliex ivarja ftit żejra minn sena l-oħra. Meta s-serata tal-bieraħ li ħafna ma dawk il-pajjiżi li jorganizzaw il-national selection tagħhom biex jażlu l-kantant jew kantanta biex tirrappreżentahom. Nistgħu nqabbluha moħrajn li jsiru f'pajjiżi oħrajn? Jien naħseb l-intellaw aħna bħala PBS ma jtellawx ħafna mill-pajjiżi oħrajn.
Virad sadolodu stess kelli kummenti mill-Head of Delegation tal-istazzjon tal-Bulgarija. Marelli x-show tamlu kemm nixtiequ aħna għandna il-kapaċità li nagħmlu hekk bħalkom. Per eżempju, pajjiżi bħall-Armenja ma jtellawx dan ix-show li għandhom riżorsa ferm ikbar minn tagħna. Ifhem, aħna li għandna sabiħ għandna ħafna nies li jarawh. Ġifieri meta naħdmu biex intellaw daw ix-show dejjem inżommu t-telespettaturi tagħna f'moħħna biex intuhom l-aqwa prodott possibbli. Għandna l-Dorin magħna u wieħed jisaqsi min id-Dorin. Xogħol tal-amministrazzjoni, bażikament. Vera dil-ġimgħa ntlaħaq il-qofol tal-produzzjoni, imma x-xogħol tal-amministrazzjoni jibda ħafna qabel. Kien hemm tim ta' kważi 150 ruħ li kienet jaħdem wara l-produzzjoni tal-biera li tieħu bejħed uħor 3 sigħat jew ftit iktar minn 3 sigħat, ġifieri. Eżatt, li għal din il-ġimgħa konna tim kbir u tim maqud, ġifieri kulħadd kellu l-parti tiegħu imma xogħol bħal meta jintażlu tibda minn meta jidħlu is-songs l-għażla u mbagħad tibda bil-meetings mal-kantanti, guidelines, ġifieri hemm proċess twil u vera dil-ġimgħa mbagħad jintlaħaq il-qofol tiegħu hawnhekk. Charles, xaqt insaqsik ftit ukoll dwar kwistjoni li taf inti social media llum il-ġurnata kulħadd jgħid tiegħu. Però partikolarment kien hemm ngħidu l-issue li bdew jitkellmu ħafna nies dwar il-fatt li Deborah C reġgħet kantat għal darb'oħra. U nisalu ma għalfejn aħna kollox tajjeb rajna. X'ġara? Is-social media tajjeb li tkun hemm u aħna ħdimna ħafna wkoll biex nesponu dan il-prodottu dak li jkun qed jiġri wara fuq is-social media u ovvjament il-kummenti nagħtu kasom ukoll u nwieġbuhom. Mela biex ittella dawn it-tip ta' produzzjonijiet illum ikonna immorru fuq sistemi sofistikati ħafna. Għandek kemm fejn jidħol il-kontroll tad-dawl, kemm fejn jidħol il-kontroll tal-screens, kemm fejn jidħol anka il-kontroll tal-audio. Tajjeb li ngħidu li dawn is-sistemi ikunu kollha sinkronizzati flimkien b'sistema ta' timecode biex appena titlaq it-track tal-mużika, il-backing track tal-mużika, il-xenografija tal-LED screens u dwal ikunu sinkronizzati biex jaħdmu dejjem flimkien. Fej aħna nkunu għamilna preparamenti tul ir-rehearsals kollha u bekk ukoll tkun tista' toħroġ dawk l-elementi kreattivi u artistiċi li nkunu stabbilixxejna mal-kantant u mal-show director u show producer. Ġara l-bieraħ. Waqt il-kanzunetta ta' Deborah C kien hemm intop tekniku fejn waqfet parti minn wieħed mill-mixers tad-dawl. Kien hemm diversi mixers tad-dawl u dan allura tilef il-synchronization mal-komplement tas-sistema. Wasalna f'punt fej da ma stajniex nirkuprawh mingħajr ma nerġgħu ningaġġaw is-sistema kollha. Allura kellha issir reboot ta' parti mis-sistema, hemmhekk fejn waqqafna temporanjament it-trasmissjoni biex inkunu nistgħu nerġgħu nistabbilixxu kontroll sħiħ biex il-kumplament tar-rappreżentazzjonijiet li kien fadal joħorġu b'mod tajjeb u bil-mod kif kien pjanat u kif kien irrehearsjat minn qabel. Komplejna nisimgħu il-kanzunetti l-oħra wara li rkuprajna ġifieri il-kontroll sħiħ. Komplejna nisimgħu il-kanzunetti l-oħra u derinna li minħabba li il-kanzunetta ta' Deborah C ma kellix dawk l-elementi kollha kif konna rrehearsjajnihom sewwa, imma kien hemm daqsxejn problemi fid-dawl ħassejna li għandna nerġgħu intuha ċans biex terġa' tagħmel rappreżentazzjoni tagħha. U kif smajna 16 kanzunetta, tlabna lil Deborah C biex terġa' tagħti rappreżentazzjoni tagħha. Minn hawn il-hemm xiġri, jiena dalwaqt ħanitaqgħu ma' Christabel u ħanitaqgħu wkoll ma' Joe Richard li wkoll spiċċaw fit-tieni post, imma partikolarment ovvjament l-avventura ta' Christabel il-bieraħ kien il-punt tatlu u mhux l-okkażjoni li intemmet il-bieraħ ma' nofs il-lejl u ftit iktar tard. Xiġri minn hawn il-hemm issa? Il-bieraħ kienet stabbilita l-għażla lokali, l-għażla tal-kantanta
kantant jew kantanta, f'dal każ għandna il-kantanta, u l-għażla tal-kanzunetta li kienet qed tikkompeti biha. Minn hawn il-qudiem tibda it-triq lejn Lisbona. Aħna nibdew mill-lum stess ġifieri ġa bdejna b'ċertu diskussjonijiet informali, minn għada nistabbilixxu id-diskussjonijiet kollha u nibdew ukoll ix-xogħol kollu neċessarju li hemm bżonn kemm fejn tidħol xogħol fuq id-diska, xogħol fuq mal-kantanta, xogħol ta' PR u marketing anka fil-pajjiżi l-oħra. Aħna ħankunu qed nikkompetu ma' ammont ta' pajjiżi u rridu nesponu il-kanzunetta tagħna, rappreżentazzjoni tagħna f'diversi pajjiżi. U hemmhekk ukoll fejn jibda ikompli l-involviment tat-tim tagħna. Doreen u Gordi minn għadha bil-break. Ma tantx minn għadha għandna xogħol amministrattiv, deadlines mal-IBU biex nibdew nagħtuhom ċertu informazzjoni li tkun meħtieġa għal Mejju, ma minn għadha nibdew magħhom. Għaliex wieħed tajjeb ukoll li din l-organizzazzjoni kollha taqa' taħt il-kappa tal-European Broadcasting Union li ovvjament hemm ċertu obbligi li wieħed irid ukoll iżomm magħhom. Gordon l-irwol tiegħu issa x'ikun? Sa minn hawn qudiem nibdew naħdmu fuq il-music video, nħossib il-kantanta, nippreparawha, nittrejnjawha, nagħmlu l-scheduling kollu, nieħdu ħsiebha, nibdew promotion kif qal sew Charles, nibdew naħdem fil-viċin ma' Doreen biex nibdew nippjanaw se nagħmlu eżattament ġo Lisbona. Jieni nitlob biss li ma rebħitx Christabel. Vera kien hemm 16 il-kantant, kien hemm ħafna applikaw qabel. Issa Malta għandha tingħaqad wara kantanta waħda u nissapportjaw flimkien. Christabel mhix se titla bħala Christabel biss. Christabel hija Malta issa. Meta Christabel ħadmur fuq l-istage ħadkun qed tirrepreżenta l-pajjiżna. U jien nemmen il-poplu għandu jingħaqad kollha flimkien. Għax hija naturali li kollok kantant, kanzunetta favoriti l-emmula. Evidenti li kien tiġa maqut fl-għażla l-biera għaliex il-voti tal-ġurija rappreżentaw ukoll il-voti tat-telespettaturi, ġifieri kien hemm isu. U s-social media huwa importanti ħafna. Ġifieri kull kelma li nikdbu aħna ħataffettwa il-medja żbarranin. Inni naqdu bħala pajjiż wieħed issa nagħtu l-aħjar preżentazzjoni quddiem daw il-miljuni ta' nies. Infakkar li l-Eurovision huwa kbir ħafna, hemm 43 pajjiż kif qed sew inti, il-competition mhijiex faċli, qegħdin semifinali. Apparentament waħda diffiċli. Jibsa ħafna. Aħna nkunu fit-tieni semifinali. Il-ħamis li jiġi 10 ta' Mejju jidhirli. Hekk minn issa jeżbal iva. Bażikament. Issa rridu niffukaw, bħalissa ovvjament ħa tifraħ, ħalu kantanta tifraħ, eċetera. U mbagħad minn dil-ġimgħa nibdew niffukaw biex naħdmu. Grazzi ħafna tal-ħidma tagħkom, tax-xogħlijiet tagħkom u ovvjament nagħtukom il-ħidma t-tajba mhux il-proset biss iżda l-ħidma tajba għalli ġej. Aħna nagħmlu waqfa riklami minn hawnhekk, minn hawn ftit tal-ħin ieħor se nlaqgħukom ma' rebbieħ oħra. Il-bieraħ ma kienx hemm biss Christabel, imma kellna rebbieħ oħra. Naraw dal-waqt. Ħadd flaxija propju aħna ninsabu hawnhekk ftit sigħat wara l-Eurovision tal-biera flaxija aħna qed nagħmlu evalwazzjoni ta' kollu li ġara l-biera flaxija minn hawn ftit tal-ħin ieħor ser nintaqgħu ma' rebbieħa Christabel li ser tkun magħna u ser nieħdu l-ewwel reazzjonijiet tagħha ħafna huma dawk li diġà bdew jgħaddu l-kummenti tagħhom, bdew jgħaddu l-ħsibijiet tagħhom, ikkummentaw ukoll il-bieraħ waqt li aħna konna dirett fuq dak li aħna sejjaħnilu it-tieni screen, second screen. Online provajna nagħtu perspettiva differenti u perspettiva aktar viċin tagħkom ta' dak li kienet jiġri kemm fis-sala kif ukoll dak li kienet jiġri fid-dinja virtwali. U propju qabel ma bdejna il-bieraħ aħna ltqajna mal-kantanti kollha u Daniel, Rodney u Sander provaw jimxu ftit il-kantanti, naraw ftit ġara. Jena u l-kollega tiegħi hawn għajdu x'ismek. Flodrik Fenek. Fuori ħajlex. Inti mhux li kont qed tkanta fil-funtana? Le. Fuori taħi naħseb dak ir-robot li jixgħal skudani qalbi. Vera tanti kun kien isma' ma nafekx lilek inti tkanta? Kanta ilu. Mhux forsi tisfenu? Ukoll. Isma' qalli jista' jkun ma ddoqx kollu. Anka ddoq. Il-ħamina ħalli lira xbin. Danika.
Da l-aħjar ritratt li sib biex ittihom. Jenek naħseb. Issa da ritratt jgħidlek il-votali ħasra. Jien jikkonvinċejk. Jien toġobni. Konvinċejk, tara. Meta toqgħod fuq dak ħasra ħares li. Dak taħseb li għaf li miċċini u kemm importanti li miċ għalik. Mer. Inti kien kollu tqaqjar xejn titħaq fil-vojt. Min fejn ġejjed id-dakka? Jista' jkun ġejja mill-fatt illi għadek qed titħaq bil-libsa li kont libsa s-sena oħra. Mistek. Għalulek li kienet tannek in-nies? Għad smajt biha l-laqda tal-ħamim? Le, daw ħadu għalihom ħafna x'inti għad fuq il-programm naqralek eżatt ċert tajjeb illi inti vera l-ħamim idejquk taron koroħ u għandek fobja minnu, tammetti? Ma taħsibx u għadġajtom imma dil-laqda tal-ħamim. Dispjaċini jekk weġġajtom, U għandi allura- xejn kontra fuq l-istess programm jiena għedt illi ma leta. Issa. Biex law ineħħu il-fastidju li ħadu, kemm nifranaq, kemm nifraffuf bil-fejja. Ifa, għarroċa. Għattaraħa, għatta minn għagġab kif għarroċtu l-affuf. Ħares, spiega li di. Għalix il-songs kolla tijak ikunu jisimu smiet ta' nejk, bom bom daj laga, għalix? Jien naħseb iktar mill-li... naħseb iktar oriġinali. Naħseb, ma nafx. Għak taħseb, jina għak naqaf id-di li ma dik l-opinjoni tijak. Tux nabu musical chair. Mela, jitlaq il-barra l-iktar wet organizzat minnkom. Barra, itlaq. Barra, iftaħ il-bibu itlaq. Mela, jitlaq il-barra l-iktar wet jeqret minnkom. Barra, mor, itlaq, barra. L-iktar wet li għaf jilbes minnkom. Barra, itlaq, ċaw. Għaf jipretendi għaw kol mill-ewel. L-iktar wet li għaf kanta minnkom etnej? Joseph. Mela ħej, poġġi bil-edin. Daqsek, taraf, ma lajk li rjajni għon Freddi. Supposti kien tibuċaħtaw biex tamlu l-intervju tu tkunu tafu ġet il-saqsu. Xħat jgħidek għandek fuġi sabiħi, ma Ma inti tgħid kont inti ġejt miegħek jiena. Ħafbal, kif titkellem kif waħx il-baqar di? Lek qed ngħid, lek inti qed tħawwa di ħasna ta' fuġi, isa maħnuqa stramba l-vuċi tagħha mhux tajba. Bru, kemm bdejt, kemm kellek żmien meta bdejt fuq television? Kemm kellek? Xi 5 jew 6. 5 u kont antipatka dak iż-żmien. Inti tkun taf. Antipatka Improvjajt naqra minn dak iż-żmien. Ma nafx, ifimni int ma improvjajt ġifier ma naħsibx improvjajt. Assolutament. Isma, ħanfa fik xi ħaġa. Jekk ma tibqax toħroġ ma' tifel ta' Ġorġina. Tinta fammi għaj. Bas naħsbu għabara. Ma ħajdek għal xiex, da karretta b'karretta, tiħu waħda foda. Cherry lace. Cherry lace. Da cherry lace. Le, bil-kontra. Bil-kontra. Kif affettwak missierek? ċelo? Kif affettwak missierek? Kif affettwani? Type of question is that? Ġiġifi kif affettwak, u? Fajtek, u? Fajtek. Nfibni. Dir il-karriera tiegħi tal-music. Sem il-PBS fottilek ħajtek nara. Fissem il-PBS qed nagħtu trofi bil-qudiem il-dawk li ħajtilfu l-Eurovision, tajjeb, jekk jogħġbok Fred Murġula. U naħseb inti Presidenti minħalluha iktar ħad apprezzah għaliex. Oh my god, iġa naf xejn. Ma nafx tarfux bħala ara xi ġmiel ta' trofi għandek. Tista zommu. Abdu għafita għal? Bil-lejl jiexel u kol. Da vera ħattuli. Għandek il-qada, Inti l kanta minn middu kellek triju. Ejwa, kejdu. Nimmaġina li għaxrit inti ta' tri kont kanta. Biex inkun għedek. Mux jatek ommu. Ħana għatma kienna ċaħti kanta bil-familja ġbiri. Appuntu, għax puxjatek ommu. Le, ġbiri, vera le. Nisma għanna nemnu li għalmenu inti ħaqqek tirbaħ il-krus. Ej, saħej. Tajjeb. Mux ideja ħazina. Anka nafu li l-festival minn tista' tirbħu, għalmenu tibu darba l-krus. Taf diġa minn sejjerba. Le, ma nafx minn ħajba, ma id-daqaq ma tirbħu, dejjem ħadirba ma tirba. Fost dawn il-biraħ kellna rebbieħ. Mhux biss Kristabel illi kienet ir-rebbieħa tas-serata finali, iżda aħna għażilna kantant u kantanta. Jena raftit eżattament ġara bejn 22 persuna illi parteċipaw il-bieraħ u ridna nistabbilixxu rebbieħ. Grazzi għal Hamilton Travel kellna cruise għal 2 min-nies illi rebħitu jew rebħuh dawn li ser taraw. Qegħdin hawnhekk ftit minuti qabel il-kantanti jibdew, ħajdilkom good luck kollha, good luck. Però xi ħadd ħajibda
dan il-festival b'mod iktar iffortunata x'għandna lil Jasmin minn Hamilton Treville. Iva, għawek kulħadd għandu basically envelope b'numru u għet minnom ħajkun winner ta' cruise. Mela, kulħadd jiftaħ l-envelope, hemm ħafna envelopes b'xej u envelope waħda bir-rebbieħ. Ejja naraw daqsxejn. Min ikollu rebbieħ jgħajjat, jisu bingo. Bingo! Tlaqna. Min? Petra! Petra jaħdejja. Jiena niftakrek tajdli. Għajdi xatli, Petra. Għetlek tanti li ma noħroġ minn Malta li nixtieq nil-fuji. U le. U minar kamera satli illi skur ma jistax ikun il-poet. Imma d-destin ippunta lejk. Prost il-Petra. Jasmin hawnhekk minn Hamilton Treville qed ittik it-terms and conditions. Terms and conditions, u bat nitkellmu ovvjament. Sorry, għandi xejn nofsu. Ħbib tagħna jiġri xiġilkom kollha rebbieħin għax ħatatu spettaklu kbir il-Malta. U aħna minn hawnhekk nawguraw lil Petra li jkollha vakanza mill-isba' u issa magħna għandna lil rebbieħa Christabel kif ukoll il-runners up, il-papa u t-tifel li sserqu il-qlub ta' ħafna. Il-bieraħ għalikom kienet esperjenza sabiħa wkoll. Christabel mhux binqas ovvjament li l-emozzjonijiet ta' wiċċek dak il-ħin kienu. Għad għandi dawk l-emozzjonijiet, il-dmu ma jistax jiqaf nieżel, ġifieri inħossni laqasna kif naqbad nirringrazzja lill-pubbliku Malti u Awċi li ovvjament urew il-fiduċja tagħhom fija u fil-kanzunetta tiegħi, kif ukoll il-ġurija li kienet alla volja kienet xi ħaġa li ma kontx qed nistenna hija xi ħaġa overwhelming għalija u nirringrazzjahom minn qalbi u ma qatt ma ninsa dak li għaddejt minnu l-bieraħ. Għadhom aqqas għaddew 24 siegħa, x'għamilt s'issa? Bdejt nirrispond, marqaċ, kun marqazzija biss għaliex bl-adrenalina tkun għadek. Possibli kemm irqadna aħna li. Għandek raġun, però bdejt nirrispondi lil-nies xina mingħajrhom jien xejn. Jiena mingħajr il-poplu Malti u Awċi mina xejn. Il-mużika qegħdem biex in-nies igawduha u nħoss li forsi b'dak li għamilt il-bieraħ li ħankun ir-rappreżentanta ta' Malta din is-sena, inħoss li issa nippruvaw ninsew li dik kienet kompetizzjoni, ninaqdu kollha flimkien il-Malti u l-Awċin kollha u ninaqdu biex aħna kollha din irrappreżentaw lil Malta u ovvjament tim wieħed. Dan il-moment żgur li ma rajtux għadek, dan huma l-ewwel sekondi hekk kif sir taf li inti r-rebbieħa ta' din is-sena. Ara daqsxejn. Mela, uruħ. Saqtawa, edi. Tirċivi Tlita u 70 punt. Għawek sinjuri, Tabu ta' Christabel hija r-rebbieħa tal-Malta Eurovision Song Contest 2018. 133 punt. Ir-rebbieħa hija Tabu ta' Christabel. Signori Claudia Faniello, rebbieħa ta' sena l-oħra li rappresentatna fil-Eurovision Song Contest is-sena l-oħra. Issa tagħti trofew lil Christabel. Emozjonata ħafna, sinjuri. Christabel. Oh, Tabu, Christabel. Nistidnek smur backstage. Wara li tiċċelebra. Christabel għad emozjonata sissa. Jiena dil-ġimma bdejt ninsegwi ftit fuq Instagram biex nara ftit l-istor. X'qalu lek inniex dak huwa source dirett, kun taf xi. Wara l-irbaħ? Wara u qabelejja. Qabel il-performance kelli ħafna messaġġi ta' inkoraġġiment ovvjament
biex jgħidu li good luck, Aħna fuq il-second screen, b'daw kienem mizibilju ta' kummenti u ta'kom it-nejn mod partikolari kienem ta'kom kienem ta' brukku koll inkredibli, ġveri dak il-ħim dejna naraw, intom kontu qabel, ġveri bdejtu tkantaw, ovvijament fil-pozit, inti konti 13 wahda, intom kontu iktar qabel. Dak il-ħin, isu għek kienem sparks here, ġveri kulħadd kemaw, Krista, bilek xqalu li ħajdun naqra. Ifim nibdew jgħidu li, l-għonet qabel good luck, kumbat wara l-performance, oh my god, amazing, oh my god, amazing, għalija inti rebbieħa. U jiena, onestament, daw iġibuni bla klim, għalix kifet qabel jiena, ovvjament il-mużika edem biex għawdu għannis, so jiena li tajt performance tajba u li oġbitom il-kanzunetta li għannis kienet ċaħġa diġa. Onestament, għadni tant kemm jien emozjonata li laqqas għandi klim. Joe, inti ma rix tidħol dal-Imbirek Festival u spiċċat fit-tieni post. Mela. So well deserved. Għalix, jiena li Uħad bazz mill-kbir, Ngħidu, minn ma naqsu l-mertu ta' Kristabel, imma dal-Imbirek Joe, sera l-klub ta' kulħadd. Ħafna. Jiena l-veru ħadd pjaċir b'din is-serata. Grazzi għal Richard, għax Richard kiteb din il-kanzunetta, ġiviri, u meta semmaħili l-ewwel darba smajta meta għalli illi ħankantaw fl-imkien għal Eurovision, għetlu ek, jisni ħassajtni zbarazzanti ħanejtek, imma il-veru ħad għos ħafna li waslet sa dak il-fas li għamilna dik il-ġimma rehearsals, dejjem għamilta differenti, kif jafu, dejjem għamilta differenti. Fil-performance għamilta Dejjem għedna esperimenta, sa' kemm wasa, għambat għetlu, don't worry about it, għetlu, it will be right on the night, għax ek sejn ta' show business. Jien infatti konna nervus għalih, imma mbagħad on the night, malli bdiet is-song u beda jkanta, jisu eleb switch, okay, this is Joe George mode. It was amazing. Għalikom, amazing. L-udjenza u koll, l-udjenza. Aħna minn backstage, jiena minn backstage, bdejt nilbes linears fil-ħin tiegħi u bdejt narakom fuq l-screen and I'm like, wow, they are amazing. Jiena ma bdejt nisma' xejn. L-udjenz. Di kolla teknoloġija. Kull ma bdejt nisma. Jiena xejn ma smajt. Jiena provajt nispjega ħal il-missieri, għax ma bsajġ insib linears wara li mort fi dressing room. Jiena missieri ġib il-kuraġġ tiegħek, ġifieri għax għandu l-istess età tiegħek, għalli u x'ħan iġi nagħmel, għalli ma bad, għalli l-armar dak kan iġi jien. Imma ngħidu Kristabel kienet waħda mill-favoriti minn qabel, ġifieri kien hemm ħafna bdew jgħidu għax Kristabel u bdew isemmu oħrajn, però intom iskom hekk minn imkien, kontu qed tistennew għadi. Jiena li kont qed nistenna li nitla fuq dak il-park u nkanta ma' missieri u jkunu memorji sbieħ għalija personali. Jiena dis-sena għamilta xi ħaġa personali għalija biex nkun hemm ma' missieri u kif għedlek daw il-memorja ħanibqa' niftakarhom għal-ħajti kollha. Ġifieri li għaddejna l-finals jiena għalija kont ġarbaħt, li għaddejna sal-finals. Anything else would have been bħadġejna t-tieni, wow, Kristabel, ara dal-moment, dan u momenti uħor partikolari li kif sirna nafu li inti rebbieħa bdejt tipprepara biex umbat terġa' titlaq kanta dan il-filmat huwa vera esklusiv għalina, għalaw da xejn. Bħalissa dan u l-moment li tibda tilbez dawk li sejħu in-ears billi timsa ħafna dmuħa hawnhekk kara. U qegħdin jippreparawk biex titla' biex mbagħad ovvjament terġa' tkanta il-kanzunetta fl-elo. Kristabel, Rid noħroġ fuq il-park darba, ngħidlu please ħa noħroġ. Hawnhekk kanet naraw. Momenti sbieħ li ħatibqa' tozza l-omrok żgur, ġifieri. Jiena mort id-dar il-bieraħ flaxija wara li konna l-MFCC. U rġajt rajt il-performance ma nafx kemm il-darba u r-riżultat. Għalix kien għadni ma nistax u għadni sissa ta' ma nistax nemmen, ġifieri. Il-bieraħ tajb li ngħidu li il-ġurija
internazzjonali li kien hemm kollha tawk 12 punt u l-pubbliku in ġenerali ukoll tak il-punti massimi li kienet xi ħaġa mhux ħanajdu unika għaliex ġrad f'edizzjonijiet. Fis-sena ta' Ember. Fis-sena ta' Ember. Iva, jiena kont ġejt fit-tieni post ta' kien dik is-sena. Iva. U tara wkoll il-polz tal-poplu kien riflessiv ukoll f'dak illi Però dik is-sena jiena ma kontx ġejt top 3 fit-televoting. Ġifieri għalija li rbaħt it-televoting din is-sena kienet xi ħaġa emozjonanti ħafna li għaliex ma kontx qed nistenna li dan ir-riżultat. Jiena tlabt il-mulej biex nitla' fuq il-palk u nagħti performance tajba. Ġifieri that's all I asked for. Issa din is-sena kif ħajja nixxilek tlaħħaq? Għandek sena għaluli li ħad iżżewweġ, għandek ovvjament minn għadha lem tibda tipprepara għall-Portugal. La laħħaqt ħajti sissa dejjem b'xi ħaġa u kull jum ikolli ġodda differenti nlaħħaq din, jekk ikolli nippjanatta it-tiġ f'jumejn, ħadd ma ħajmut bil-ġuħ żgur. Ġifieri jiena l-aqwa li niżżewweġ ovvjament maħbub tiegħi għaliex jiena that's what I want, però xi kolli fit-tiġ it's all about l-imħabba ta' bejnietna. Ovvjament titqa' dej bix-xogħlijiet u mhux problema jiena lija qed nieħu gost għax jiena l-ġen tal-Eurovision inħobbu ħafna ħafna ħafna. U lill-mami fil-karozza l-bieraħ għaliex jien inkun irrid il-mama miegħi biex twassalni ma nkunx irid insuq jiena jkolli ġen u hekk. Ma dejjem tkun id-del tiegħek f'kull ċirkustanza. Eżatt. Qed tilha ma kemm ħan immissjahda żmien. Mbagħad meta rbaħt tilha ma baqalna l-ġen. Imma on a different note nixtieq ringrazzja lill-kantanti l-oħra kollha li kienu hemm, ġifieri they all gave an amazing show. Jina li kien wieħed mill-isbaħ Eurovisions u kulħadd għamel an extra effort din is-sena biex imorru tajjeb kulħadd. Just insellmilhom minn hawn ningrazzjakom tal-awguri tagħkom. Ġo, ħanerġgħu naraw xi ftit aħna jew. Teġi tarawni? Ma naħsibx issa. Oħra xi waħda solo is-sena d-dieħla. Niktib lek Jena, nishtiq. No, thank you. Jekk hawn xi ħadd li jidentifika eżatt il-kelma skiet jew skietti huwa ġew vera dritt tal-punt. Jena din kienet moment li ma stennejtix, ħadd pjaċir, souvenir mill-laqwa, nista' ngħid li kien the highlight of my life ħanejtek. Mhux aħna l-highlight of life. Jiena nieħu pjaċir nikteb kanzunetti u forsi kalla jrid kieku nixtieq nitla' bħala kompożitur u awtur jew whatever. Forsi nikbu waħda jiena nikteb ħafna songs u ġifieri dak li nixtieq. Kristabel, issa x'tixtieq inti? Jiena nixtieq li palma qed qabel nixtieq li issa l-poplu Malti ninaqdu kollha bħala tim wieħed biex aħna ovvjament ħanippruvaw mill-aħjar li ntellaw l-aħjar pakkett għall-Lisbona. It-triq hija qasira u twila fl-istess ħin għandna ħafna x'nagħmlu. Importanti, ovvjament, is-social media huwa importanti ħafna. Jekk aħna nuru li aħna pajjiż unit, il-pajjiż l-oħra ħajarawa, ġifieri importanti li nkunu kollha qed nimxu triq waħda u ovvjament minn qalbi ġifieri nixtieq nirringrazzja lil kulħadd. M'għandi l-ebda kliem biex nirringrazzja I am eternally grateful għal din l-opportunità biex jiena ħanitla nirrepreżenta lil pajjiż li tant inħobb. Kristabel, aħna nawgurawlek minn qalbna, Richardu ġew awguri lilkom ukoll. Ovvjament irridu nintaqgħu ħafna iktar fil-jiem li ġejjin biex ovvjament issa naraw il-preparazzjonijiet kollha tiegħek għajli ġew. Nixtieq nirringrazzja ħafna il-kru kollu li ħasjem din l-organizzazzjoni meravilja. Jiena da xogħol nħobbu ħafna, imma meta tara l-affarijiet kollha daw l-affarijiet il-BS, television, sound, lightings, il-veru kien hemm xi ħaġa illi meta kont ħalt fija jien kien isu baby compared to fej wasalna sissa. Il-veru il-Maltin jafu jorganizzaw.
Veru, ħaqqhom prosit. Kien hemm iktar minn 150 ruħi jaħdmu. 150 ruħu sijat twal li evidenti lajja li ħafna minnet id-derfona. Eċċezzjonali, kienet show spettakolari. Grazzi ħafna li kontu manna lejla, sibtu l-ħin ta'kom li ovvijament f'dawn il-momenti li naf li tqattaw ukoll mal-familja ta'kom li juġobkom tiġu hawnhekk fostna. Nawguraw li Kristabel li din l-esperjenza tkun waħda fantastika sa Mejju li ġej ħanisimgħu ħafna dwarek, jiġifieri. Kristabel, issa għaraf tgħid dawn il-momenti sbieħ illi m'għandix dubi li ser tibqa' tost għal omrok dinja l-esibizzjoni li tajt il-bieraħ illi paxxejt il-poplu Malti għawċi kollu. Naraw. Grazzi li kontu magħna, mill-ġdid aħna ntaqgħu magħkom għada l-edizzjoni ta' Skjetti, issa nkomplu lura bin-normal, Skjetti minn għada ser ikun qed jiddiskuti l-kultura u bħalma jgħidu l-kalendarju Malti ma jaqaf qatt. U din il-ġimgħa se nibdew nippreparaw ruħna issa għall-Karnival. Għal-għada niltaqgħu fis-7:15. Lejla tajba u dinja Kristabel, il-biraħ kantat fi 13 il-pożizzjoni li ma' pożizzjoni waslita għall-ewwel post. Grazzi li kontu magħna u lejla tajba. Skjetti twassallilkom grazzi għal Go and Fun, Seamless, Air Malta, Juva House of Beauty, The International School of Beauty Therapy, Malta Public Transport, Bridgepoint, Fairy Tale Co. Wedding Filmmakers, Boost Diesel, United Colors of Benetton, Bristot, Misura, Brookies, JB Stores, Phone Refix, The Factory by Blue Sky Group, Safari, EMS, Mattress Collection,